m'għandix nilbes għal dan il-party. Kieku nixtieq nixtri libsa fuq l-ikħal. Kemm għandi ġuħ. Iżda laqas naf xirrid. Fadal il-pizza tal-bieraħ. Uff, kilt il-bieraħ pizza. Għad ħsibtu kemm l-ilma jagħmel parti mill-ħajja tagħna? Nużawha x-xorb biex ninħasslu u naħslu u anke biex niflaxxjaw. Dan kollu jsarraf għal madwar 110 litri ilma kuljum. Iżda kieku kelli ngħidilkom li dak l-ilma kollu li qed insemmi u parti żgħira ħafna mill-ilma li nużaw kuljum kull wieħed u waħda minnha. X'tgħiduli? Ngħidulek li qed tiċċajta. Jew qed toħlom. Min barra l-ilma li ta' kuljum immissu naraw, nagħmlu wkoll użu minn ammont kbir ta' ilma li la jidher u laqqas immissuh. M'għandix nifhem. Qed nirreferi għall-ilma li nużaw b'mod indirett. Ejja nieħdu eżempju. Dalgħodu x'ħadtu għal kolazzjon? Jien tazza ħalib. U jien tazza meraq tal-larinġ. Il-ħalib jiġi mill-baqra li tixrob u tiekol. Tixrob l-ilma u tiekol il-ġwies li jitkabbar blużu tal-ilma. Nista' l-2000 jgħixu l-baqar, iridu jinħasslu kolux, aktar ilma. Biex ikun prodott litru ħalib, għandna bżonn madwar 600 litru ilma. U l-istess il-meraq tal-larinġ, dak jiġi mis-siġar tal-larinġ. Irridu nsaqquhom sabiex jikbru, tazza meraq tal-larinġ ikun fiha madwar 2 larinġiet u nofs. Kull larinġa għandha bżonn ma' 8 litru ilma sabiex tikber. Għal kull tazza meraq tal-larinġ għandna bżonn mal-200 litru ilma. Taf li qatt maħsib fil-ilma li nużaw biex inkabru li kelli nieklu? U mhux li kell biss, iżda prattikament kull oġġett li nużaw, pereżempju dak it-t-shirt li libes. Biex kien prodott il-qoton li bih inħadem it-t-shirt, kien hemm bżonn madwar 2700 litru ilma. Biex sar dak it-t-shirt intużaw daqskemm jixrob bniedem fi 3 snin u 8 xhur. Mela ara kemm nużaw ilma wkoll flimkien, la darba kollox għandu bżonn l-ilma sabiex isir. Ħafna mill-ilma li nużaw mhux ilma li nużaw direttament, iżda hu ilma li ntuża sabiex saru l-affarijiet li nixtru. Minn ikel, saħwejjeġ, kodba, amara, karozzi u ħafna affarijiet oħra. U jekk taħsbu ftit, ħafna mill-oġġetti li nixtru nużaw ikunu magħmula minn diversi materjali u oġġetti oħra. X'ġifieri? Ejja nieħdu l-eżempju ta' pizza, bħal dik li ma rridx tiekol għax kilt binna l-bieraħ. Pizza margherita hi magħmula mill-aġina, mit-salza ta' tadam u l-ġobon. Biex tagħmel l-aġina għandek bżonn l-ilma, l-istess biex tagħmel il-ġobon, u anke biex jitkabbar it-tadam u tagħmel dik il-ftit salza li jkollok fuq il-pizza. B'kollox, pizza bħal dik jaf ikollha bżonn madwar 1200 litru ilma sabiex issir u tiġi għandek biex tikolha. Jekk tarmi kwart tagħha għax m'għandekx aptita jew għax ħallejta teħżiem fl-okkilta, tkun intaħli madwar 300 litru ilma. Imma ħafna mill-affarijiet li nixtru u nużaw ta' kuljum ma jsirux Malta. Allura l-affarijiet hekk ukoll irridu nżommu f'moħħna kemm il-mantuża. So qed tajt, f'Malta nimportaw ħafna affarijiet. Għal dak li nġibu minn barra minn Malta, ħafna drabi kun ġużat l-ilma biex tkabbar jew inħadem, sakemm fl-aħħar wasal għandna. Għalhekk, meta nixtru l-affarijiet, ikunu minn fejn ikunu, dejjem aħjar jekk inżommu f'moħħna dan. Imma nilbsu rridu. U nieklu. Ta' żgur. Iżda tiftakruhom it-3 R's: reduce, reuse, recycle, dawn jgħoddu għall-ilma wkoll. Kull meta niddeċiedu li nibqgħu ftit lura u nużaw inqas jew nixtru inqas, u minflok nerġgħu nużaw dak l-oġġett li diġà għandna, b'mod indirett inkunu qegħdin innaqsu l-użu tal-ilma tagħna. Jekk ma kellkomx ħafna ġuħ, minflok żewġ pizzett, stajtu xtrajtu waħda u samtuha. Jew forsi kil tanqas matul il-jum sabiex meta xtrajt il-pizza kellek biżżejjed ġuħ biex tikolla kollha. B'hekk ma taħlix. Qed nibda nifhem issa. Anke meta tixtru affarijiet li għadkom bżonn, araw li tixtru affarijiet li jservu aktar u li għadhom anqas ippakkjar. U meta hu possibbli, dejjem ixtru oġġetti li nħadmu lokalment. Għaliex? Meta oġġett iservi aktar, ikollna bżonn nixtru inqas. L-ippakjar u parti mill-oġġett li nħallsu għalih biex narmuh. Apparti hekk, l-ippakjar ukoll uża l-ilma biex sar. Meta tixtru affarijiet binqas ippakjar, apparti li tifrankaw il-flus, tgħinu wkoll biex jitnaqqas l-ilma użat biex isiru l-ippakjar. Għaliex aħjar meta nixtru affarijiet li saru Malta? Meta nixtru prodotti lokali, nużaw anqas ilma għaliex biex kienu trasportati dawk l-oġġetti kellu jintuża l-fjuwil għat-trakkijiet, vapuri u ajruplani. U l-fjuwil juża kwantitajiet kbar ta' ilma sabiex jinħadem. Dan kollu ma jfissirx li m'għandniex nixtru l-affarijiet li għandna bżonn jew oġġetti li nixtiequ, iżda li naħsbu qabel ma nixtru. L-ewwel ejjew ingawdu l-affarijiet li għandna. Ġugarell mhux nilagħbu bih darba u daqshekk, anke l-ħwejjeġ mhux trajnihom għal xi okkażjoni u qatt ma rġajna lbisnihom, iżda nużawhom
ħalli ma jkollniex għalfejn nixtru l-ġdid. U meta tkun se tixtri xi ġugarell, libsa jew ktieb, ara ftit x'għandek diġà li għadu tajjeb iżda ma tridux, ħasseb biex tagħtih lil xi ħadd ieħor jew lil xi organizzazzjoni. Apparti milli tkun qed ittawwal il-ħajja ta' dak il-prodott, kun ukoll qed tgħin lil ħadd ieħor. Ħammur ngħid lil mamma li m'għandix bżonn libsa ġdida u minflok immur il-parti bil-jeans u t-top li lbis darba biss. U jien, ħansaħħan dik il-biċċa pizza li fadal u nikolli la flok narmuha. Dan il-proġett u parzjalment finanzjat mill-Unjoni Ewropea bħala parti mill-Fond ta' Koeżjoni, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.